L-imħallef Lawrence Mintoff ta' sentenza li meqjusa bħala waħda importanti għal bdiewa u s-settur tal-bidja fuq kwistjoni ta' qbiela. Fil-primawla tal-qorti ċivili, l-imħallef ma laqax it-talba ta' sit ta' għalqa biex tieħu lura l-art mikrija lil bidwija part-time. Ir-raba saqwin kwistjoni fih mal-2900 metru kwadru u ġie fidejn Vincenza Magro bil-wirt mal-20 sena ilu. Ir-raba jinsab mikri għand Analiza u liberata x'Kembri bil-qbiela ta' €24 kull sentejn. Floti tas sentenza tiegħu l-imħallef argumenta li l-prijorità ewlenija hi li tkompli għaddejja l-attività agrikola anke għax il-bidwija kwistjoni baqgħet tieħu ħsieb l-art. L-imħallef qalet li sit l-art tista' tieħu lura l-art jekk turi li hi rabata lesti jaħdmu l-art agrikola. Il-qorti nnotat ukoll li sit l-art ma marriċ quddiem il-bord tal-kera l-bidla fil-kundizzjoni ta' ħlas tal-qbiela u għalhekk sit l-art ma tistax tgħid li m'għandix rimedju effettiv. Dwar dan anke l-bidwija ma kkontestax il-fatt li €24 ħlas kull sentejn għall-qbiela huwa baxx. Hawnhekk l-imħallef fakkar li sit l-art tista' tmur quddiem il-bord tal-kera biex tieħu kumpens xieraq tal-art mikrija. L-imħallef innota l meta wieħed iqis anke l-ispejjeż ta' attività agrikola wieħed ma jistax jippretendi bidwi jħallas €130,000 għax-xiri ta' art agrikola jew iħallas mal-€2000 kera fis-sena. Quddiem dan kollu, il-qorti ċaħdet it-talbiet kollha ta' sit l-art u ddikjarat li ma nkissru l-ebda drittijiet fundamentali ta' Magro.